L-asla hija sempliċi. Hija asla bejn gvern li jwettaq u oppożizzjoni li titkellem biss. Hija asla bejn it-triq il quddiem li qed juri dan il-gvern jew in-negattività tal-oppożizzjoni. Hija asla li tridu tagħmlu anke fuqi personali. Hija asla wkoll bejni u bejn il-kap tal-oppożizzjoni. U intom dik l-asla tridu tagħmlu għamil ġdid. Dik l-asla tridu tagħmlu għamil ġdid. U jien nafda fikom illi tagħmlu dik l-asla. Noqgħod għall-ġudizzju tagħkom illi tagħmlu dik l-asla. Nemmen fikom illi tagħmlu dik l-asla. Inaqdu magħna ejja nerġgħu nuru l dan il-moviment huwa qawwi u b'saħħtu. Ejjew flimkien nikkonvinċu aktar nies biex nhar is-sibt illi ġej. Nuru mill-ġdid lil dan il-pajjiż. Nuru mill-ġdid lill-Ewropa. Illi verament Malta hija enerġija pożittiva. Nhar is-sibt ivvota Labour. Ivvota l-kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.